Stħarriġ ippubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika lejlet il-Jum Nazzjonali tal-Mara juri li ftit anqas minn nofs il-popolazzjoni f'Malta u f'Għawdex fl-2017 kienet magħmula minn nisa. L-istħarriġ wera li matul is-sena li għaddiet il-popolazzjoni tan-nisa kienet tammonta l ftit aktar minn 235,000. L-istħarriġ wera wkoll li fl-aħħar 5 snin il-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol żdiedet b'aktar minn 9% waqt li fl-aħħar tas-sena li għaddiet il-qatt naqas għal 4%. Iċ-ċifri tal-NSO juru li r-rata ta' attività tan-nisa fis-suq tax-xogħol żdiedet minn 48.8% fl-2012 għal 60.2% fl-2017. Fl-istess perjodu ta' 5 snin dik li hija magħrufa bħala l-gender gap naqset minn 29.7% fl-2012 għal 23.2%. Madankollu dan l-indikatur huwa aktar minn doppju tal-medja tal-Unjoni Ewropea. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li nisa fis-suq tax-xogħol f'Malta kienu jammontaw għal aktar minn 88,000. Joħroġ ukoll li ftit aktar minn 7% tan-nisa għandhom pożizzjoni maniġerjali. Joħroġ ukoll li n-nisa b'livell għoli ta' edukazzjoni kienu jammontaw għal aktar minn 30,000 jew ftit aktar minn 34% tan-nisa kollha fis-suq tax-xogħol. Kważi 50% kienu professjonisti. Madankollu kienu biss ftit aktar minn 13% li għandhom ir-rwol maniġerjali meta mqabbel mal-25% tal-ġiel bl-istess livell edukattiv. L-istħarriġ jagħti ħarsa wkoll lejn ir-rappreżentazzjoni tan-nisa fil-Parlament u l-Kunsilli Lokali. Joħroġ li għalkemm il-persentaġġ ta' nisa li għandhom siġġu fil-Parlament iżdied tal-14.5% matul is-snin xorta għadu taħt il-medja Ewropea ta' 29 siġġu. Joħroġ ukoll li n-nisa mhumiex rappreżentati biżżejjed fil-kunsilli lokali li matul is-sena li għaddiet kienu jammontaw għal ftit anqas minn 22% fil-kunsilli lokali kollha. Minn total ta' 69 sindku 13 biss kienu nisa. Apparti dan minn total ta' 317 il-kunsillier 75 biss kienu nisa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.